Il-pożizzjoni strateġika ta' pajjiżna hija waħda mir-raġunijiet li għadha tgħinna sabiex inweldu mill-ġdid l-ekonomija produttiva marittima u nagħtu l-importanza li xraqilha. Din il-pożizzjoni diġà qed tħalli l-frott bl-interess kbir fis-sejħa tal-Gvern għal ċentru marittimu fil-Marsa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat enfasizza kif fi żmien li ġej il-port il-kbir u l-madwar tal-Marsa se jsir ċentru ta' attività marittima. Dan se jsir billi ż-żona tal-port tiġi riġenerata permezz tar-real estate. Il-Prim Ministru ħabbar dan meta l-ġimgħa filgħodu kien qiegħed jitkellem f'ċelebrazzjoni felluq it-30 sena tal-kumpanija Falcotrans fil-Marsa. Din il-kumpanija tħaddem madwar 50 persuna. Aħna nispeċjalizzaw ħafna fuq ġalta ikel mill-Ewropa għal Malta. Kif ukoll minn Malta l-Ewropa kemm ikel u kemm mediċinali. Nħadmu jisu xi 50 ruħ bejn wieħed u ieħor. U f'dan l-aħħar sentej għamilna investimenti kbar, f'dan l-aħħar sentej 3 snin. Kemm f'uffiċini, kemm f'makkinarju. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar ukoll il-Gvern se jintroduċi il-liġi tan-negozju għall-familja biex dawn in-negozji ikollhom vantaġġ kompetittiv f'dan il-qasam. Permezz din il-liġi se tingħata għajnuna biex ikun hemm tranzizzjoni aħjar minn tal-oħra f'negozji tal-familja. Joseph Muscat sostna li fil-passat ftit li xejn ġie sfruttat is-settur marittimu.